L-Epifanija tal-Mulej. Il-Magi kienu astroloġi. Is-sena tagħhom kienet li ta' kuljum josservaw is-sema u dak li jidher fiha. Il-kelma Magi hi forma Latina tal-plural tal-kelma Griega magos li ġejja mill-Persjan antik magus. Ir-rakkont tal-Magi jurina ħaġa ġdida li ġiet bit-twelid ta' Ġesu. L-għaqda bejn Alla ta' Iżrael ġiet mifruxa għal bnedmin kollha. Bħala parti mir-reliġjon tagħhom, dawn il-qassisin kienu jistudjaw b'mod speċjali l-kwiekeb u kisbu fama għall-astroloġija li dak iż-żmien kienet meqjusa minn ħafna bħala xjenza. Alla ltaqa' magħhom hemm, fejn kien hemm iċ-ċentru tal-ħsieb u tal-interess tagħhom. Kien jidher xi ħaġa stramba, imma dan hu l-mod li Alla għażel. Alla juri ruħu fis-sema tagħhom. Kellhom il-kurżità li jmorru jaraw fejn se twassalhom il-kewkba u l-kuraġġ li jimxu fejn se toħodhom. Triq li ħadu li waslithom dejn Ġesu tfisser il-wasla ta' dawk li mhumiex Lut fl-istorja tal-Bibja. Il-Magi huma sinjal li wara t-twelid ta' Ġesu m'hemmx aktar Griek jew Ludi, m'hemmx aktar il-Sir jew ħieles. Il-Magi jirrappreżentaw l-insara kollha huma minn fejn huma li flimkien mal-Lut jistgħu jieħdu sehem minn dak li Alla wiegħed lill-bnedmin. Għalina wkoll f'ġurnata bħall-oħrajn, kewkba li ma nistennewx tista' tidher tiddi qudiemna. Tista' tkun ħarsa kelma jew ġest li jidher fis-sema tagħna. Xi drabi hu fil-qalba tal-lejl, fil-waqtiet ta' niket, fejn xejn ma jidher ċar, u li l-kwiekeb jidhru l-aħjar. Fil-fond ta' qalbna inkunu nixtiequ li l-kwiekeb li darba rajnek sbieħ ma jieqfu qatt milli jiddu biex iserħulna rasna li aħna għażilna dak li Alla rid minna. Imma fl-aħħar tar-rakkont tal-Magi, wara li l-kewkba għamlet ix-xogħol tagħha ma deritx aktar. Għax l-importanti mhijiex il-kewkba, imma fejn din tkun waslitna, meta bid-dawl tagħha uritna minn fejn għandna ngħaddu biex naslu għand Ġesu. It-tieni kap tal-Evanġelju ta' San Matteo għandu l-ħsieb li juri x'inhi l-missjoni ta' Ġesu, is-salvazzjoni mhux biss għall-Lut imma wkoll għall-pagani, rappreżentati hawnhekk bil-Magi u r-rif saċerdoti ta' reliġjon tal-Persja. Il-frażi mill-Vant hija l-unika informazzjoni li jagħtina Mattew dwar minn fejn ġew. Tradizzjonalment żviluppat il-fehma li kienu Babiloniżi, Arab jew Lut mill-Yemen, bil-Islaten tal-Yemen dak iż-żmien kienu Lut, fehma li kellu wkoll Ġwanni Griżostmu. Il-parti l-kbira kienu jemmnu li kienu mill-Babilonja. Skont l-Evanġelju ta' San Mattew, il-Magi sabu l-Ġesu billi mxew wara kewkba li tradizzjonalment saret magħrufa bħala l-kewkba ta' Betlehem. Ġew proposti ħafna teoriji fuq in-natura ta' din il-kewkba. Il-Magi nixteħtu jagħtu qima lil Ġesu. Dan juri rispett kbir assoċjat mal-qima li tingħata lil re. Dawn il-versi setgħu ispiraw il-ġenuflessjoni u l-qima bil-wiċċ mal-art fil-Knisja Bikrija. Mattew isemmi 3 rigali, deb, inċens u mirra. Ġew proposti ħafna teoriji differenti għat-tifsir u s-simboliżmu tar-rigali. It-teoriji ġeneralment nistgħu naqsmuhom f'żewġ gruppi. It-3 rigali huma offerti u rigali li s-soltu jingħataw lil re. Il-mirra kienet tintuża bħala balsmu, l-inċens bħala fwieħa u deb bħala xi ħaġa prezzjuża. It-3 rigali kellhom tifsira spiritwali. Id-deb is-simbolu tar-regalità, l-inċens is-sinjal tas-saċerdozju u l-mirra il-balsmu is-simbolu tal-mewt. Jew id-deb jissimbolizza l-virtù, l-inċens it-talb u l-mirra it-tbatija. Sas-seklu 15 il-mirra kienet tintuża bħala balsmu u fl-inċens fil-funerali u l-kremazzjonijiet.
Iż-żejt imbierek li jintuża tradizzjonalment fil-Knisja Ortodossa tal-Lvant fl-amministrazzjoni tas-sagramenti tal-Griżma tal-Isqof u l-Griżma tal-Morda u mfewwaħ bil-mirra. U meta xi ħadd jirċievi wieħed minn dawn is-sagramenti jgħidu li rċieva l-mirra. Xi studjużi issuġġerew li r-rigali kienu aktarx mediċinali milli ħwejjeġ prezzjużi għal qima. Din il-ġrajja hi marbuta ma' Salm 72 u ma' Iżajja kap 60 li jsemmu li rejiet taw rigali. Dan wassal biex il-maġi bdew jitqisu slatin minflok astronomi assisin. Finnu tar-4 seklu miktub minn poeta Ruman, it-tlet rigali kienu diġà kisbu it-tifsiriet ta' simboli profetiċi tal-identità ta' Ġesu. Il-Vanġelu tal-Epifanija tal-Mulej. Meta twieled Ġesu f'Betlehem tal-Ludija fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut? Għax rajna l-kewkba tiegħu tila u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sama bihom u tħawwatu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittiba kollha tal-poplu u ried jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija. U huma qalulu f'Betlehem tal-Ludija għax hekk kien kiteb mill-profeta. U inti Betlehem art ta' Ġuda, le m'intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħi Iżrael. Erodi mbagħad sejjaħ lil maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewkba. Bagħathom Betlehem u qalilhom morru, staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejja għajduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-sultan telqu u wara. Il-kewkba li kienu raw tila bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewkba intlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' ommu Marija inxteħtu fl-arti imuh. Fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali, deb, l-inċens u mirra. Imbagħad billi kienu mwissijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi telqu lura lejn arthom minn triq oħra.